Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Min qalbi nsellem il-kull wieħed u waħda minnkom, aħna li ġbarna fl-imkien biex infaħru l-mulej, biex nisimgħu il-kelma tiegħu, biex nifhmu kemm huwa qrib tagħna. Insellem mod partikolari lill-morda, lill-anzjani u dawk li għal xi raġuni oħra ma jistgħux joħorġu. Inkomplu nissieħbu ma' tant u tant bnedmin mad-dinja kollha, insara u mhumiex, fit-talb tagħna għal bżonnijiet ta' Papa Franġisku. Biex il-mulej jgħinu jagħtih dak li għandu bżonn f'dawn il-momenti diffiċli f'saħħtu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, Int għażilt il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku bħala suċċessur tal-Apostlu San Pietru u raj tal-merħla kollha tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għati widen għat-talb tagħna biex hu li qiegħed flok Kristu fuq l-art iwettaq il-ħutu u biex il-Knisja kollha tkun ħaġa waħda miegħu frabta ta' għaqda ta' mħabba u taslim. Hekk li l-bnedmin kollha jingħaqdu fik ir-raj tal-irwieħ u jiksbu l-verità u l-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. L-erf jolli lill-ulidu u jieħu ħsieb dawk li jfittxuh. Min iħobbu, iħobb il-ħajja u dawk li jbakru għalih jimtlew bil-għena. Min jieħdu taħt idejh jiret il-glorja u kull fejn imur ibirku l-mulej. Dawk li jaqduh iservu l-qaddis u dawk li jħobbuh iħobbhom il-mulej. Min jisma' minnu jagħmel ħaqq mill-ġnus u min idur lejh jgħix f'daru b'moħħ mistrieħ. Jekk jafda fl-erf jiksbu u l-erf jibqa' f'idejn nislu. Għax għall-ewwel jimxi miegħu f'modijiet mawġa, jġib fuqu biża' u nuqqas ta' kuraġġ. Jipprova fuqu d-dixxiplina tiegħu sa ma jinnissillu l-fiduċja fih u jġarbu fl-ordnijiet tiegħu. Imbagħad jerġa' dritt tal-għandu u jferħu u jurih il-ħwejjeġ moħbija tiegħu.
Jekk joħroġ mit-triq, iħallih waħdu u jagħtih f'idejn it-telfin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Ma hemm ebda tfixkil għal-jom. Inħares il-preċetti u l-kmandamenti tiegħek u d-dimajnejk l-imġiba tiegħi kollha. Flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Jinfexxu xuftejja fit-tifħir tiegħek għax int tallimni l-kmandamenti tiegħek. Ixandar il-sini il-weda tiegħek għax kollha ġusti il-kmandamenti tiegħek. Flimkien, Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Jien nixtieq is-salvazzjoni tiegħek mulej. Il-liġi tiegħek hija l-għaxqa tiegħi. Ħanibqa' ħaj biex infaħrek. Ikunu id-digriti tiegħek l-għajnuna tiegħi. Flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Jien u it-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajnieh ikeċċi xjaten f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: La żommuhx le, għax m'hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malar se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġwanni kien wieħed mit-tnax. U allura min jaf kemm kien diġà għal żmien mhux ħażin, assista, kien preżenti għal tant mirakli li għamel Ġesu, kien qrib ħafna ta' Ġesu, sema Ġesu jgħallem u beda jħossu importanti ħafna għax kien wieħed tal-qalba, wieħed qrib Ġesu, dan l-għalliem li kien qiegħed idur u jħalli tant impatt fuq in-nies. U li ġralu hawnhekk Ġwanni ħaseb li hu u sħabu kellhom il-monopolju għax isimgħu x'qal lil Ġesu: Mallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajnieh ikeċċi xjaten f'ismek u ridna inżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Ġwanni ħaseb li il-monopolju kien fidejh u sħabu l-apostli u ma biss donnom setgħu jagħmlu l-ġid. Imma dan ir-raġel ma nafux min kien li jagħmel eżorċiżmu, għamel miraklu jew kien qed jagħmel il-mirakli jkeċċi xjaten f'isem Ġesu ukoll kien qed jagħmel it-tajjeb. Aħna xi kultant naħsbu li ħadd ieħor ma jagħmilx tajjeb bħalna, it-tajjeb ma jagħmlux ħadd ieħor jew aħna l-aħjar. It-tajjeb jista' jagħmlu kulħadd. Anki l-iktar persuna li inti ma timmaġinax li tagħmel it-tajjeb, dik il-persuna wkoll kapaċi tagħmel it-tajjeb, kapaċi tagħmel il-ġid, kapaċi turi solidarjetà, kapaċi tgħid kelma ta' ġid. Tolqotni il-kelma li smajna hawnhekk
meta Ġwanni jgħid rajnieh ikeċċi xjaten fismek. Fismek. Fismek jiġifieri fisem Ġesu. Imma meta qed jgħid fismek, qed jgħid ukoll mela mhux qed jirreferi biss għall-isem ta' Ġesu, imma għall-persuna ta' Ġesu. Aħna il-koll kemm aħna minn aħna ninsabu fejn ninsabu nistgħu nagħmlu l-ġid. U aħna l-koll aħna minn aħna nistgħu nidħlu dejjem aktar f'din ir-relazzjoni ma' Ġesu, mal-imgħallem tagħna. Dak li jfisser dal-kliem fismek tfisser fisem Ġesu. Irrifletti ftit fuq dak li inti tista' tagħmel, it-tajjeb li tista' tagħmel. It-tajjeb ma jseħħx biss għax int kapaċi, għax int intelligenti, jew għax inti għandek l-esperjenza. Dawn importanti wkoll. Imma t-tajjeb li aħna nagħmlu bħala nsara nagħmluh għax għandna il-mulej li jinsab magħna. Il-mulej jimxi miegħek. Inti tempju tiegħu. U allura jew nirringrazzjaw il-mulej ta' dan. Imma irrealizza wkoll inti kemm kbira s-sejħa li għandek li tagħmel il-ġid f'isem il-mulej. Imma kemm importanti wkoll li aħna ma nagħmlux ostaklu, reżistenza, nagħlqu l-bieb għall-ħidma tal-mulej fik. Il-mulej irid jaħdem permezz tiegħek, int min int, tinsab fejn tinsab, inti tista' tagħmel it-tajjeb int ukoll. Int ukoll tista' tagħti xhieda. Imma tagħmilx ostakli, tagħmilx reżistenza għal dak li l-mulej irid jagħmel permezz tiegħek. Kull min jagħmel it-tajjeb ikun qed jagħti xhieda tal-imħabba ta' Alla li deret f'ibnu Ġesu. Nitolbu għall-Knisja u għad-dinja biex ma tiġi qatt nieqsa minn xhieda bħal din. Ejjew wara kull talba ngħidu bil-qalb wettaqna mulej fl-imħabba. Wettaqna mulej fl-imħabba. Nitolbu sabiex id-dialogu bejn l-insara ikompli jikber u jissaħħaħ għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Wettaqna mulej fl-imħabba. Nitolbu sabiex pajjiżna ma jibżax quddiem il-ħażen ta' madwaru, imma jafda fit-tjieba ta' tant bnedmin ta' gida tajba. Nitolbu. Wettaqna mulej fl-imħabba. Sabiex dawk li huma diskriminati minħabba n-nazzjonalità, il-kulur, ir-reliġjon jew il-qagħda soċjali tagħhom jaqilgħu dak li huwa tagħhom bid-dritt. Nitolbu. Wettaqna mulej fl-imħabba. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku għatih l-għajnuna kollha li għandu bżonn fir-ruħ u fil-ġisem u jekk hija volontà tiegħek mulej nitolbuk tagħtih il-fejqan. Nitolbu. Wettaqna mulej fl-imħabba. Sabiex it-tajjeb ta' kull wieħed u waħda minna jinġabru fil-ħobs u l-inbit li se nofrulek issa. Nitolbu. Wettaqna mulej fl-imħabba. O Alla, il-grazzja tiegħek twassal sa tmiem it-tajjeb li hemm f'kull bniedem. Sabiex bibnek Ġesu Kristu, il-bidu u tmiem ta' kollox, nannu bla waqfin it-tjieba tiegħek bla qis. Infaħruk u nbarkuk issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej jilqa' bislim dawn l-offerti tagħna u taħt il-ħarsin tiegħek bla qiegħda mexxi l-Knisja qaddisa tiegħek flimkien mal-Papa Franġisku, ir-raj li inti qed fuqha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Xieraq tas-sew li nroddulek ħajr, tajjeb u sewwa li nsebħuk missier qaddis, għax int waħdek Alla, ħaj u veru. Qabel kull żmien u tibqa' dejjem. U tammar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja, għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u ten lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu tajja blaqat ta' anġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla qiegħda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejjaq kollha tal-art li bleħinna ifaħruk, nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ora tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Infaħruk missier qaddis għall-kobor tiegħek, għall-erfu l-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu f'idejk id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha, ħalli jaqdi lilek waħdek, ħalliq tiegħu u jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimtom jistennew is-salvazzjoni. U int, missier qaddis, hekk ħabbejt tad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġini, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. U wassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ksieb ta' mħabtek talilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma liħ li mitu rxox talina min għandek missier fuq dawk li jemnu bagħad bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u id-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallinna bħala patt għal dejjem. Kif waslet is-sija li kun imsebbaħ minnek missier qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma u jieklu ħal ħobs birek qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol ħal-kalċi bl-imbit ratti l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqarbu l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna nistennewh jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tjieba tiegħek li daw kollha li jieħdu sem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispirtu Santu jaqadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja. Il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-koll u lidek mis-sirħanin qatina li mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin tiegħek, inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn mal-ħlejjaq kollha meħlusa mit-taħsir ta' dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Sant u intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisti mektijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfirħet minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqana ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu it-tama tagħna.
ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistruqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li tmajtna mulej blikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bil-qawwa ta' dan is-sagrament twettaq il-Knisja tiegħek fl-għaqda u fl-imħabba u biex dejjem tħares u tagħti l-għajnuna lir-raj li jintażiltilha il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku kif ukoll il-merħla li inti fdajtlu fidejh bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għozza ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama.
Il-Pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-Pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irweħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Affrinna d-nubietna bħalma naffru lil minuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-nubietna palma naffru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-nubietna palma naffru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-dubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-dubietna palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja u ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħid fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqat talb tagħna. Kristu wilqat talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina.
Sultana mnisla minar l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf talla tneħħit nubit tad-dinja. Għafrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla tneħħit nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla tneħħit nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Omm qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.